Minħabba l-inkompetenza ta'kom 100 raġel, inkjesta wara oħra u ħadd mu jerfa' responsabilta, pajjiż fejn kulħadd jitħanżer, fallejtu mal-poplu f'kollox. Dawn huma biss ftit mill-mijiet ta' kummenti taħt il-filmat Tenet News li wera lill-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela skomdu għall-aħħar quddiem id-domandi tal-ġurnalisti tagħna. Dan wara li din il-ġimgħa ġiet żvelata l-aħbar li raġel spiċċa tilef ħajtu waqt li kien qed jistenna fl-emerġenza buġieħ kbir f'sidru. Meta l-Ministru Abela kienet iwieġeb id-domandi huwa ddeċida li bl-ebda mod ma jikkummenta dwar dan il-każ bi skuża li hemm l-inkjesti. Wara li ġie ppubblikat dan il-filmat mijiet ta' persuni sostnew li l-gvern ta' Robert Abela falla f'kollox fejn issa anke qed jispiċċaw imutu in-nies b'dan il-mod. Persuni oħra qalu li issa l-poplu qed jistenna li xi ħadd jerfa' responsabilità għal dan il-każ serju. Boħrajn qalu wkoll li minkejja l-inkjesti li qed isiru miet tintrefa l-ebda responsabilità. Numru ta' individwi referew ukoll għall-slogan tal-Labor waqt l-elezzjonijiet li għaddew u qalu li flok il-Labor taw is-saħħa lil Maltin spiċċaw serquha tant li issa l-pajjiż verament messi l-qiegħ. Dan fil-waqt li kien hemm numru sostanzjali ta' kummenti li kkundannaw l-aġir tal-Ministru Ġotjena Bela u ddeskrivewh bħala arroganti u insensittiv fejn hawnhekk spikkaw l-appelli sabiex il-Ministru jirreżenja. Intant brabta ma' dan il-każ li kkawża rabja kbira fost il-poplu għadu ħadd ma refa' responsabilità politika u l-Prim Ministru baqa' ma lissen ebda kelma dwar dan il-każ serju li sewa ħajja ta' raġel.